il-ġid f'Malta kif jitkejjel? Minn żmien għal żmien nisimgħu li skont statistika maħruġa minn xi organizzazzjoni dinjija Malta sejra tajjeb. Imma ma titxej biex ftit wara tisma' bil-kontra. Ara ta' min jistaqsi il-progress f'Malta kif jitkejjel? Madwar id-dinja għaddejja tfittxija sħiħa għalkejl li verament jixed il-progress tal-ġid uman. U dan huwa wkoll għan ewlieni tal-proġett ta' riċerka maħdum bejn l-Università ta' Malta u l-Malta Foundation for the Wellbeing of Society. Kif? Billi f'sit wieħed virtwali jinġabru l-indiċi ewlenin li bih jitkejjel il-ġid f'Malta, bekk inkunu nistgħu inqabblu u naraw kemm verament sejjer tajjeb il-pajjiż u bliema kejl. B'xorti tajba Malta hija inkluża f'bosta indiċi dinjin u bihom nistgħu nħarsu lejn Malta fuq medda ta' snin u anke meta mqabbla ma' pajjiżi oħra. X'indiċi huma? Il-prodott gross domestiku, pereżempju, jinħareġ kull sena mill-Uffiċċju tal-Istatistika f'Malta u jkejjel id-daqs tal-ekonomija, kemm naqilgħu u kemm nonfqu fis-sena. Fuq dan il-kejl, Malta tmur tajjeb. Kull sena indawru iktar flus tant li spiċċajna fost l-ewwel 40 pajjiż fid-dinja. Imma dal-kejl jagħti każ biss ta' dak li jinxtara bil-flus. U jħalli barra bosta aspetti tal-ħajja li wkoll isarfu f'ġid, pereżempju is-saħħa, l-edukazzjoni u l-ħin liberu. L-indiċi dwar l-iżvilupp uman jinseċ flimkien il-ġid materjali, is-saħħa u l-edukazzjoni. Peress li f'Malta in-nies jgħixu fit-tul u l-edukazzjoni hija bil-forsa għal kulħadd, allura anke fuq dan l-indiċi Malta tmur tajjeb u dejjem għall-aħjar. L-indiċi tal-għanijiet tal-iżvilupp sostenibbli juruna kif sejjer stat f'aktar oqsma għax jeżaminaw kif sejrin fuq l-ekonomija, is-saħħa, l-edukazzjoni, l-ugwaljanza, l-ambjent, il-governanza u aktar. Hawnhekk nibdew naraw sfumaturi ġodda tant li għalkemm Malta tmur tajjeb f'xi indikaturi tinstab lura fil-klassifika Ewropea. L-Unjoni Ewropea wkoll għandha strument biex ikejjel il-ġid. Dan jiġbor fih il-ġid ekonomiku, is-soċjal, l-ambjent, l-edukazzjoni, il-housing, is-saħħa u anke informazzjoni dwar kif iħossuhom iċ-ċittadini stess. Skont dan l-istrument, Malta sejra tajjeb fuq bosta kriterji għalkemm hemm fejn tista' tmur aħjar, pereżempju fil-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol u l-użu tal-ħin. X'nikkonkludu? Li Malta sejra tajjeb meta r-riga hija dik tal-ġid materjali, saħħa u kriterji oħra, imma li hemm fejn intejbu l-kwalità tal-ħajja. Allura, meta nistaqsu kif sejra Malta, tajjeb li niċċaraw l-ewwel nett bliema kejl qed inqisu l-progress.